Anke meta laqqa l-ġurnalisti biex jitkellem dwar il-finanzjament tal-partiti, il-Partit Nazzjonalista ma tax spjegazzjoni għaliex ma jippubblikax l-accounts tiegħu. Tlabna din l-ispjegazzjoni lil Chris Said li sa ftit żmien ilu kien Segretarju Ġenerali, anke fid-dawl li Rosette Take li ħaditlu postu qalet li ma tafx għaliex ma jkunux ippubblikati. Segretarju Ġenerali Rosette Take għatiltkom ma pubblikajtu. Il-Partit Nazzjonalista mhux talli qatt ma ppubblika l-accounts tiegħu imma f'25 sena baqa' qatt ma daħħal fis-seħħ il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti ġiet diskussa diversi drabi fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Fl-1995 il-Kummissjoni Galdes għamlet rapport sħiħ fuq il-finanzjament tal-partiti politiċi li ma rapport Gvern Nazzjonalista ħallih fuq l-iskaffa. Issa li din il-liġi se tidħol fis-seħħ, Chris Said għażel li jkritika din il-liġi u l-Kummissjoni Elettorali. M'għandniex fiduċja li l-Kummissjoni tista' tkun l-aħjar body, l-aħjar korp illi jirregola il-partiti politiċi. B'reazzjoni għal dan il-Partit Laburista qal li wara li l-Partit Nazzjonalista qatt ma wasal biex idaħħal liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi, issa qed jażel li jikkritika d-dettalji tal-liġi li qatt ma kellu l-kuraġġ iressaq. Il-Partit Laburista fakkar kif il-Kummissjoni Elettorali hija fdata li tissorvelja elezzjonijiet demokratiċi f'pajjiżna, inkluż rebħiet elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista m'għandhom l-ebda kredibilità li jitkellmu fuq din il-liġi wara li raqdu għal snin sħaħ u qatt ma daħluha.